s-sitwazzjoni dwar il-COVID hawn Malta. Mit-testit li għamilna l-bira, riżulta li kellna 19 il-persuna oħra li issa fiequ, u allura kellhom ir-riżultat li huwa negattiv, u għalhekk in-numru ta' każijiet li fiequ bħalissa huwa ta' 223. Jekk inħarsu lejn dawn it-19 il-każ li kellna li fiequ, għandna 2 li kellhom età taħt id-9 snin, 2 bejn l-età ta' 20 u 29 sena, 5 bejn l-età ta' 30 u 39 sena, 4 bejn l-età ta' 40 u 49 sena, 3 bejn l-età ta' 50 u 59 sena u 3 oħra bejn l-età ta' 60 u 69 sena. Allura issa qegħdin naraw in-numru ta' każijiet li fiequ li dejjem qiegħed jiżdied. Il-bira ħamilna 611 swabs. U minn dawn ħarġu 2 li huma pożittivi u għalhekk allura total ta' numru ta' każijiet li ġewna pożittivi mill-bidunet kien ta' 447. Jekk inħarsu lejn dawn il-447 kien hemm 60% minnhom li huma rġiel u l-40% l-oħra li huma nisa, li hija xejra li qegħdin narawha kemm hawn Malta u kif ukoll barra minn Malta. Jekk aħna innaqsu it-total ta' nies li fiequ u anka dawk it-3 persuni li mietu, hemmhekk issa il-każi attivi huma ta' 221. Jekk inħarsu lejn iż-żewġ każijiet pożittivi li kellna llum, għandna marra Maltija ta' 60 sena li din hija carer li taħdem ġa Old People's Home. U aħna bħalma semmejna konna għaddejjin bl-screening ta' dawk il-carers u l-healthcare workers li jkunu ħajjidħlu jaħdmu ġal Old People's Home meta jkunu qegħdin ibidlu x-shift, speċjalment f'dawk li inti għandek il-homes li qegħdin jaħdmu bis-sistema tal-lockdown. U allura permezz ta' dan l-screening aħna konna qegħdin naraw li naqbdu dawk il-każijiet li setgħu insertaw li jkunu pożittivi. U hemmhekk dawk in-nies allura ma nkunux qegħdin jidħlu għax-xogħol ħalli hekk dejjem innaqsu r-riskju. U dan huwa każ propju minn dawk li aħna sibna li każ huwa li ma kellux sintomi ma xejn ittestjajni għal din il-marra hemmhekk ħarġet pożittiva. U allura issa din il-marra tkun qiegħda f'iżolazzjoni u għalhekk inti ma tkunx qiegħda tesponi lill-kollegi tagħha fil-home u anqas iktar lill-anzjani u li huma residenti fil-home. Ra minn hekk kellha persuna oħra li huwa fil-familja bħala kuntatt u hemmhekk dak qiegħed f'kwarantina wkoll. Il-każ ieħor huwa ta' raġel Malti ta' 43 sena li kellu sintomi fit-23 ta' April, kellu d-deni sola u ġeħ fil-muskoli u anka ejja u għamilnilu t-test u ħareġ pożittiv. Dal-persuna jaħdem ġa uffiċċju privat u sfortunatament li waqt li kellu s-sintomi dal-persuna mar ix-xogħol u iltaqa' ma' diversi kollegi tax-xogħol. Li hija xi ħaġa li aħna dejjem qegħdin nagħmlu l-enfasi fuqha li jekk inti kellek is-sintomi u allura inti importanti li mill-ewwel tmur id-dar anke jekk inti mort għamilt it-test sakemm hu joħroġ ir-riżultat importanti li toqgħod id-dar. Jekk anke joħroġ negattiv importanti li inti tibqa' d-dar sakemm jgħaddulek is-sintomi kollha għaliex jista' jkun kwalinkwa virus. F'dan il-każ allura hemmhekk aħna għaddejjin bil-contact tracing tan kollegi ta' dan il-persuna. U anke il-familja tal-persuna wkoll li kienu miegħu id-dar. B'hekk dawk kienu ż-żewġ każijiet li kellna llum il-pożittivi, bħalma taraw in-numru ta' każijiet huwa baxx imma aħna qegħdin inżommu l-kawtela, qegħdin dejjem nappellaw biex inkomplu insegwu l-miżuri li qegħdin nagħmlu speċjalment li ma noħorġux għal xejn b'xejn, noħorġu biss fejn vera għandna bżonn għaliex hemmhekk nafu li hemm numru ta' każijiet, anke każijiet li m'għandhomx sintomi bħalma rajna wieħed mill-każijiet li kellna llum li dawn sakemm ma nkunux qegħdin nagħmlu dan l-screening aħna ħafna nies ma jkunux qegħdin jiġu għat-testijiet għaliex ma jħossux l-ebda sintomi. Għall-appell tiegħi huwa dejjem biex inżommu l-kawtela u kemm jista' jkun noqogħdu ġewwa. We have had another 2 positive cases out of a total of swabs that we have done yesterday, and now the total number of positive cases is 447. From the cases that we have analyzed and tested again after 14 days from the date of test and from the end of the symptoms,
we have now another 19 persons who have recovered, and so the total of persons who have recovered is 223, and this leaves us with 221 active cases. Our appeal to you is, we know that we have low number of cases, but we also understand that there could be more people out there who are affected by this virus. Especially we know also that there are people who may be carrying the virus because they are asymptomatic. In fact, one of the cases that we have had today was a person who did not have any symptoms, and yet when she was tested, she resulted in a positive result. So our appeal remains the same, to limit the contact with different people, do social distancing and go out only if you really need, and also take care of the vulnerable people so that we will protect them. Thank you. Nibdew għal-mistoqsijiet tal-ġurnalisti. Amy minn Newsbook. Good afternoon, Prof. Sikawċi. Xtaqt nistaqsik, dwar il-pazjenta li kienet instabet pozittiva għal-virus San Vincenzo de Paul, x'inhi il-kundizzjoni tagħha bħalissa u forsi kemm hemm nies li qed jiġu ttestjati li forsi kienu f'kuntatt magħha. U fid-dawl tal-fatt li n-numru qed ikunu baxxi min-naħa tagħkom bħala awtoritajiet, x'tistgħu tagħmlu aktar biex in-nies ikomplu jisimgħu l-appelli tagħkom. Forsi qabel in-nies kienu aktar qed isegwu għaliex in-numri kienu aktar għolin, kien hemm iktar persuni li qed ikunu pożittivi għall-virus u issa li forsi tkunu aktar baxxi, forsi dak li jkun jibda jgħid mela issa forsi ħanaddu għall-fażi li jmissu forsi jibda joħroġ aktar pereżempju għal minflok joqgħod iktar lura. Fuq il-kas li kellna tal-antjana tal-SVPR din tinsab kondizjoni li hija tajba ħafna u l-kuntatti li kellha magħha li ġew ittestjati kienu mhux numru kbir għaliex irridu niftakru li inti wkoll hemmhekk għandek l-infection control measures fejn inti hemmhekk tillimita l-kuntatt tal-persuni li jistgħu jkunu esposti. Fuq il-messaġġi tagħna nifhmu li din f'kwalinkwa messaġġ meta persuna ikun qed jara numru ta' każijiet hemmhekk ikun apprehensiv iktar u allura probbli jkun qed jagħmel iktar kawtera. Però fil-messaġġi tagħna ta' kuljum aħna dejjem qegħdin nagħmlu enfasi fuq is-sitwazzjoni li inti xorta trid issom social distancing xorta kemm jista' jkun persuni ma jħorġux mingħajr bżonn. Għaliex hemmhekk inti għandek sitwazzjoni fejn ikollok nies hemm barra li jistgħu jkunu qegħdin iġorru l-virus u ma jkunux ittestjati. Għalina hija sitwazzjoni li hija tajba li tibda tara n-numru ta' każijiet li dejjem jonqsu, però dis-sitwazzjoni qiegħda tiġri sforz tal-ħidma li qed issir ma' ħafna persuni u anke tal-kooperazzjoni tal-pubbliku. Allura aħna qegħdin inkomplu l-kampanja tagħna billi nkomplu narfu lill-pubbliku x'għandu jagħmel ukoll kemm diversi mezzi tal-medja li anka bħala ġurnalisti qegħdin tgħinuna ħafna intkom, imma anka li l-pubbliku jkun qed issegwi daw sitwazzjonijiet ukoll. Karl, Malta Independent. Good afternoon, Mr. Gatti. Għandi dat mistoqsijiet jekk jogħġbok. Mela, inti kif ukoll il-Ministru tas-Saħħa Chris Fern insistejtu kemm il-darba li ma tkomx li m'għandniex biżejjed każijiet biex tevalwaw kemm is-serja s-sitwazzjoni tal-COVID hawn Malta. Kif ħadd tissiguraw li nkunu f'sitwazzjoni tajba biex nirrilaxxaw ċertu miżuri anke jekk nilħqu plato fil-ġimgħat li ġejjin meta n-numri għadhom daqshekk baxxi. U t-tieni mistoqsija tikkonċerna rapport li rċevejna fejn ċertu nies marru għal appuntamenti l-Star Mater Day u ġew mitlubin biex jilbsu maskla li ġiet ingħatata lilhom mill-ħaddiema hemmhekk. Issa l-problema hi li l-ħaddiema ma kinux libsin ċertu tip ta' protezzjoni, ġifieri dawn minn idejhom għal-wiċċ bażikament ġifieri u hemm riskju ta' tranzizzjoni. X'għandek xtejn dwar din l-informazzjoni u x'miżuri ħajsiru biex tingħata iktar attenzjoni? Il-numru ta' każijiet li qegħdin naraw vera huwa żgħir, però aħna bħalma qegħdin taraw dejjem qegħdin inkomplu nsaħħu s-sorveljanza tagħna biex aħna kemm jista' jkun naqbdu dak il-każijiet li hemm hemm barra. Però rridu niftakru wkoll li f'kwalinkwa sorveljanza li nagħmlu aħna għandna esperjenza bis-surveillance systems ta' mart infettiv, inti tkun qiegħed tara x'inhuma trends. Allura inti bit-trends tkun dejjem qed tara x'inhu jiġri fil-popolazzjoni tagħna. U aħna għalhekk irridu l-kooperazzjoni tal-pubbliku li dawk li għandhom is-sintomi jiġu ttestjati. Però barra minn hekk ukoll aħna qegħdin nagħmlu random testing ta' gruppi ta' nies ħalli aħna jekk hemm xi każijiet li mhumiex qegħdin jiġu forward aħna nkun nistgħu wkoll naqbduhom propju bħal wieħed mill-każijiet li għamilna aħna li llum ħareġ pożittiv huwa li qegħdin nagħmlu random testing ukoll ta' nies li jaħdmu fl-Old People's Home. Fuq in-nies il-pazjenti li qed ikollhom bżonn
li jmorru l-isptar tagħna Mater Dei biex jissirulhom xi interventi jew inkella xi appuntamenti, meta huma qegħdin jintalbu biex jilbsu maskra, hemmhekk huma qegħdin jagħmlu ħdan biex huma jkun jistgħu jipproteġu lil kulħadd. Meta persuna jkun qed jilbes maskra, hemmhekk qed jipproteġi milli hu jgħaddi l-virus lil ħadd ieħor jekk kombinazzjoni hu għandu dak il-virus. Allura dan hija xi ħaġa l-importanti li aħna hemmhekk nkun qegħdin nipproteġu kemm lil healthcare workers li tajjeb ngħidu li fejn ikun hemm bżonn huma jkunu qegħdin jilbsu dak il-biss protettiv skont il-proċedura li huma jkunu qegħdin jagħmlu. Imma anke lil pazjenti oħrajn li jkunu qegħdin fl-isptar ukoll. Claire, Times of Malta. Good afternoon, Prof. Gauci. So to follow up on this issue, are you looking at introducing the wearing of masks by more people, not just people close to patients? And some weeks ago, you had declared a public health emergency. Given the numbers in recent days, are you looking at lifting that, or you have an indication when you might be doing that? Mela, fuq l-użu tal-maskri għandek u anka il-bis protettiv ieħor li hemmhekk qed nitkellmu kemm maskri, kemm il-visors, kemm il-bis protettiv, kemm l-ingwanti, hemmhekk dak jintuża skont il-bżonn li huwa skont ir-riskju li persuna jkollu skont iċ-ċirkostanzi li qed jaħdem fihom. U għalhekk għal kull post tax-xogħol kif ukoll għall pubbliku in ġenerali isir risk assessment ħalli tara fejn huwa proprju bżonn u kif jintuża dak il-bis protettiv. Fuq il-Public Health Emergency Malta bdiet minn propju l-ewwel każ li kellna. Għaliex kif aħna kellna l-ewwel każ li kien importat, hemmhekk aħna bdejna naraw li bda jkollna l-firxa ta' dawn il-każijiet. In-numru ta' każijiet irnexxielna naqsuha mal-livelli li għandna llum, però is-sitwazzjoni ta' emerġenza pubblika għadha hemmhekk għaliex ir-riskju li inti jista' jkollok numru ta' każijiet, ir-riskju li jista' jerġa' jinfirex qiegħed hemmhekk xorta. Allura id-dikjarazzjoni ta' Public Health Emergency tibqa' hemmhekk sakemm aħna ikollna bżonn u sakemm aħna nibqgħu naraw li dan is-sitwazzjoni li jistgħu jerġa' tinfirex tibqa' hemmhekk ukoll. Nicole minn One News. Prof. Gauci, nsellimlek. Ġej weekend ieħor, u ovvjament in-nies issa dawn l-aħħar ġimgħatejn raw li kellna persuni infettati numru baxx ħafna. Forsi l-appelli tiegħek biex in-nies xorta waħda jibqgħu josservaw dawn il-miżuri jekk anke nħorġu fit-toroq qed naraw li xi kultant it-traffiku tiżid kemm xejn, ġifieri forsi tarġ tagħmel dak l-appell sabiex kulħadd jibqa' jsegwi miżuri min-naħa tal-Gvern tas-Saħħa. Iva, Nicole, din hija xi ħaġa importanti ħafna ġej il-weekend u importanti ħafna li avolja n-numri huma żgħar, però bħalma spjegajna dejjem importanti li aħna dejjem inżommu social distancing. Aħna nistgħu ngħidu li eventwalment kun ħrixt kompletament minn din il-marda meta eventwalment ikollna il-vaccine li jkollna vaccine li jkun qed joħduha l-komunità kollha u li jkollna vaccine li taħdem. Sa dan it-tant aħna rridu nżommu social distancing minn persuni oħrajn għaliex iċ-chances li tista' tiltaqa' ma' persuna li għandu l-virus xorta qiegħed hemmhekk. U din huma l-miżuri li għandna nieħdu barra minn hekk ukoll il-miżuri tal-ħasil tal-idejn li huwa importanti ħafna li nibqgħu nsegwuhom. Għaliex inti jista' jkollok barra li tiltaqa' ma' persuni wkoll li għandhom il-virus imma anke tista' tkun qiegħed tmiss xi uċuħ fejn inti jista' jkun hemm il-virus. Allura importanti li inti taħsel idejk regolarment u fejn mhuwiex faċli inti taħsel idejk ikollok aċċess ukoll għal sanitizers. Daphne, TVM. Si Marilek, Professor Gauci wkoll it-tim tiegħek, illum kellna żewġ każi li huma pożittivi, n-numru huwa baxx. Iżda anke n-numru ta' swabs jekk wieħed iqis li saru madwar 600 swab meta kien hemm xi waqtiet li kienu qed isiru 1000 swab, huwa proporzjonalment iktar baxx minn dak li kien hemm meta kienu qed ikunu rrappurtati iżjed każi. Hemm xi raġuni speċifika għal dan u jekk pereżempju hemm nies li qegħdin jibbukkjaw it-test u ma jmorrux. Tikkonsidraw li tintroduċu xi multi jew xi forma ta' reinforcement biex dawn ma jaħlux postijiet dik hija l-ewwel domanda. U tieni domanda hija dwar l-att ta' persuni li fiequ. Għaliex issa qed nitkellmu kważi nofshom fiequ, kellna 447 każ li nstabu pożittiv u 221 fiequ. Kien hemm fil-bidu iżda kellna nistennew sakemm daw fiequ n-nies, dan huwa minħabba li qed tintuża forma
ta' fejqan ta' medikazzjoni forsi li hija differenti, per eżempju semma wkoll il-plasma li tittieħed miċ-ċelloli. Dik qed teżisti f'Malta? Grazzi. Mela, palma għattej tajjeb Dafni, il-numru ta' każijiet qiegħed dejjem jonqos tajjeb u allura hemmhekk importanti li aħna nkomplu segwu s-sitwazzjoni xorta ħalli aħna nkunu żguri li aħna nibqgħu f'sitwazzjoni li hija stabbli. Il-każijiet li qed ikollna li huma fiequ dawn trid tgħaddi 14-il ġurnata qabel ma inti tagħmilhom it-test. Jiġifieri bħalma nistgħu naraw aħna ma stajniex inħabbru l-ebda każijiet li kellna fejqan għaliex irridu jgħaddu ġimagħtejn minn meta tagħmel it-test inti biex tkun tista' tgħid li dawn huma recovered. Tajb infakkarkom ukoll li l-maġġor parti tal-każijiet tagħna ma kellhomx għalfejn jidħlu l-isptar. Jirdan ma nagħtalhom l-ebda trattament u ma jkunu fiequ permezz ta' l-ġisem tal-persuna stess ikun qiegħed ineħħi l-virus minn ġa fih permezz tal-antibodies li jkunu qegħdin jiżviluppaw biex jiġġieldu kontra dak il-virus u hemmhekk inti l-persuna ikun fih naturalment. Allura aħna wkoll għandna l-protokoll ta' kif inti tista' tagħmel dikjarazzjoni ta' persuna li huwa recovered u nimxu fuq dan il-protokoll biex hekk il-persuni niddikjarawhom li fiequ. Fuq l-użu ta' mediċinali, dawn il-mediċinali għandna diversi combination therapies li qegħdin jgħaddu minn clinical trials u aħna dawk il-pazjenti li jkunu qegħdin l-isptar imma għandhom bżonn kura ġa l-isptar, hemmhekk dak huwa s-sitwazzjoni fejn inti tagħti din il-kura. Fuq il-plasma hija sitwazzjoni fejn għada għaddejja r-riċerka, ġifieri biex nispjegaw lil pubbliku hemmhekk inti tuża plasma, jiġifieri li huwa l-likwidu tad-demm li tieħu minn persuni li huma pożittivi li inti tara dawn in-nies jkunu żviluppaw l-antibodies dawk is-soldati biex jiġġieldu kontra l-virus. Allura qed isiru clinical trials biex jistudjaw jaraw jekk inti tagħti din il-plasma lil persuni hemmhekk tkun tista' tagħti wkoll kura għal dawn il-persuni. Però dan għaddej minn clinical trials u anka Malta hija parteċipi wkoll f'dan il-clinical trial. Jean Paul, Lavin Malta. Good afternoon, Professor Gauci. I just want to touch on the topic of people perhaps being discouraged from getting tested. We've received multiple accounts from COVID-19 patients who have been stigmatized post-recovery. Are you concerned at all that stigmatization like this may be discouraging people from getting tested? Iva, infatti kien hemm artiklu tajjeb ħafna fejn rajna rendikont ta' persuna li kienet ħarġet pożittiva. U aħna dawn in-nies nżommu kuntatt magħhom ukoll. Importanti li nifmu li dan huwa virus li persuni jaħduh għaliex huma kienu kuntatt ma' persuna oħra li huma probabbli qasbis kienu ndunaw li kienu f'kuntatt ma' dik il-persuna. Ġvidin, importanti ħafna li huwa tort taħat li dan huma ħadu dan il-virus u allura importanti ħafna li aħna m'għandniex għalfejn nistigmatizzaw li dawn il-persuni joħorġu pożittivi. Nifmu wkoll li l-persuni li darba joħorġu pożittivi bħalma qegħdin naraw il-maġġor parti tagħhom ifiqu. U allura hemmhekk dawn il-persuni mbagħad ma jibqgħux infettivi għal ħaddieħor. Allura nappella wkoll il-pubbliku ġenerali li ma ssir stigmatizzazzjoni ta' dawn il-persuni li anke jekk naraw forsi nidentifikaw li forsi jmorru ċertu spetturi anke iħabtu l-bibien li forsi persuna jista' jidentifika. Importanti li aħna noqogħdu attenti li nżommu l-privatezza tal-persuni. Importanti ħafna li dawn in-nies huma nies li eventwalment ħajfiqu u hemmhekk ħajħorġu fil-komunità l-istess bħal kumplament tal-popolazzjoni ma jkunu tal-ebda riskju għal ħaddieħor. Marija Net News. Insellimlek Prof. Gauci. Huwa minnu li t-temp sħun ta' pajjiżna se jgħin jew diġà qed jgħin biex jiddajjef dan il-virus u t-tieni mistoqsija. Dal-għoddu tkellmet persuna magħna għaltna li kien hemm anzjan residenti f'dar tal-anzjani partikolari li kellu d-deni, imma però meta ntalab biex dan isiru swab qalulu li jridu jgħaddu 3 ijiem qabel ma dan jagħmlulu eventwalment l-swab. Kellek sitwazzjonijiet tikkonferma li dan huwa minnu jekk huwa hekk qed isir hekk. X'inhi r-raġuni li qed idumu daqshekk biex isirulhom swab? Thank you. Mela, mill-evidenza li għandna sissada qiegħda tiġi ttestjata x'inhu l-effett ta' sħana u anke l-umdità fuq dan il-virus.
U allura jekk inti kollok sitwazzjoni fejn dan il-virus ikun affettwat bit-temperatura u anke bl-umidità, hija xi ħaġa li hija tajba li aħna Malta għandna temp li ikollna s-sajf li huwa twil, però rridu nkunu ċerti li dawn ikun qed jiġri anke li huwa bbażat fuq l-evidenza. U aħna qegħdin nkunu preparati biex ikollna preparazzjonijiet kollha kif ukoll sodot għal jista' jkun li jinqala. Meta aħna jkun hemm alert ta' xi ħadd li għandu sintomi, dan mill-ewwel jiġi referut għal testing. Anka fid-djar tal-anzjani, anka mill-isptarijiet, dawn jiġu referuti għat testing. U jekk hemm xi informazzjoni tajjeb li tista' tkellemna u tgħaddilna l-informazzjoni u aħna nkun nistgħu ninvestigaw. Matthew l-Orizzont. Wara fer tajjeb, Professor Gawci, xtaqt insaqsik jekk jogħġbok tikkonferma jekk hemmx xi każijiet reġistrati f'Malta ta' persuni ikkontrattaw il-virus għat-tieni darba wara li kienu fuq minnu. U jekk m'hemmx, hemm xi studji kemm Maltin jew barranin li indikaw ir-raġuni għalfejn hawn dawn il-repeated infections jista' jkun għax hemm strain differenti tal-virus, kuntatt ripetut ma' persuni oħra, jew inkella każijiet ta' false negative jew anke forsi taħlita ta' tliet raġunijiet żgħar. Grazzi. Iva, din hija importanti wkoll li aħna qegħdin naraw li sa issa l-ewwel nett għadu ftit iż-żmien biex inti tkun tista' tevalwa eżatt x'qed jiġri f'dan il-virus. Infatti għaddejjin studji ħalli jaraw kemm propju il-persuni li jkollhom il-virus jagħmlu reaction tagħhom u jkollhom żvilupp ta' antibodies u antibodies li jdumu. Din hija xi ħaġa li importanti għaliex meta inti persuna jibni l-antibodies dawk huma li jipproteġuk milli inti terġa' tlaqqat l-infezzjoni darba oħra. Sa issa mill-każijiet kollha li kellna ma kien hemm ħadd minnhom li wara li fih ġifi għadda terminu tal-fejqan u bat ħareġ reġa' fil-komunità li reġa' ġie lura u reġa' ħareġ pożittiv. Ġifi hawnhekk ir-riċerka għadha għaddejja u aħna qegħdin inkomplu nsegwu din is-sitwazzjoni u anke riċerka li qed issir barra. Matthew, Malta Today. Nsellimlek, Prof. Gawci. Kuljum nisimgħu n-numru ta' swabs li qed isiru. Bħala perċentwal tal-popolazzjoni kemm ġew ittestjati s'issa? Iva, aħna kellna numru sostanzjali issa il-fuq minn 26,000 test li sar, però jridu niftakru li hemm minnhom dawn li kien hemm xi repeat tests ukoll fuq persuni peress li aħna nirrepetu it-test biex aħna nkun nistgħu niddikjaraw persuna jekk huwiex pożittiv jew inkella negattiv. U kien hemm xi ftit ukoll li inti jkollok persuni li seta' kellu sintomi u mbagħad ġiet testjat u ħareġ negattiv, ma jista' jkun li għaddew xi ftit ġranet jew ġimgħat li reġa' kellu xi bdil ta' sintomi jew reġa' kellu iktar sintomi u hemmhekk erġajna ttestjajnihom. Ġifieri hemmhekk għandna sitwazzjoni fejn aħna qegħdin noffru t-testijiet tagħna lil kulħadd fejn vera hemm bżonn li inti jsir it-test kwalinkwa sintomu li jkollu persuna aħna noffrulu t-test ħalli jekk il-każijiet nkun nistgħu naqbduhom kmieni kemm jista' jkun. Min hawnhekk aħna wasalna fit-tmiem ta' dan l-aġġornament li kellna għallum fejn aħna rajna li kellna iktar każijiet li fiequ, kellna żewġ każijiet li ħarġu pożittivi, nibqgħu nappellaw in-numri huma żgħar, però importanti nappellaw li dejjem inżommu is-social distancing u ħudu ħsieb lil persuni li huma vulnerabbli. Grazzi u nsellmilkom.